Bħal Kirkop ġie inawgurat il-proġett tal-Open Gym, proġett bi sħab bejn il-Kunsill Lokali u kumpanija privata. Fil-preżenza tal-Prim Ministru li inawgura dan il-proġett u fakkar kif l-inizjattiva saret fondi importanti biex il-ħidma fil-komunità tkun tassew effettiva, is-sindku sażuħ dan ir-raħal saħaq li l-ġim se jservi ta' rekreazzjoni għal bosta. Open Gym li bejwet ieħor investiment ta' 25,000 euro li tinkonsisti mill-bankina u l-apparat kollu li hawn hawnhekk bid-dawl ġdid u kollox modern. Apparti hekk aħna flimkien mal-privat rajna l-ħtieġa li dan l-Open Gym spazju fejn huwa inkomplu messaġġ li nkomplu nippromovu l-isports sabiex nippruvaw nisfidaw dik il-ġlieda tal-obeżità. F'dan l-ispazju miftuħ hemm monument li jfakkar dan il-ftuħ. L-artist li diżinjah tkellem dwar il-konċett marbut miegħu. Taf int l-awareness minħabba waste reduction u hekk u għedna naraw x'nivvintaw b'affarijiet użati. U ġiet din l-idea li nagħmlu żewġ dumbbells magħmulin minn tires li mimlin bil-konkos u expandable foam u dak tan-nof sejjed magħmul minn ċilindru li tawomna il-multigas test, ġifieri ċilindri kondannati u għedna ħanamlu xi ħaġa b'daw biex tiġi biex nagħmlu din-lapida. Biex issa kull min iżur dan il-ġim isib magni li fuqhom jista' jagħmel l-eżerċizzju u jaħraq numru ta' kaloriji.